داروين قال كلمة للشهود قبل لهم وقالوا للسنين جاو مشتدينا يجي فيري قبل أدام وإيفا كينو المسير شادين ولوم شادينا كيكو كنك والطايفة بقتيلة كل نسال ترجع الفوق من تشادينا كيكو البندمين تلوم يشبو للانجلي ويس إزيات من اللي يشبو الشادينا ماندو يكون لسابو طريق مويرا ورجعوا لورا فين هلاو الشادينا شتحسبو لين من نشبو أكتر للانجلي أو للشاديني انت للشادينا آرا لحبوباتي اي ديك أنجو دشبخ ين نحسب لي احنا النساء نشبو أكتر للانجلو وانتم للجيل للشاديني ين نقبل اسكتو ما نتكلموش في أرغومنتي فويتا ليل دين لايت هلوة لوم لتاعت ناسمة هارس مليك فدية منت هارست افتكر للليلة بلوه لداو لبست هارست مدواري ورايت الوايت للاج بلالوف يلاب مالفوجيتا الدية سمايت للاسافة المهبين في الشوشة تالفرشنو تالهاروب يانو لانيا فريها تالمهبة والشمش من لولي تدي فوق كلش وبسهانة وطيقة تفتش لروق تالهاية ديرا هلوة ديرا صبيها لبنتني في هرمة بوازية وبال رقدت للسنسي إز دا سهانة تالشمش بنزلش في قلبي عن قصدية تما كسرت للدلبة اللي انجبر في خسيبي Interessanti, eh? Nel introduce il mestiere di Leanna, naturalmente, in cui ne stavo, o col netlu iktar, da che anda che frajna, le schienet interessanti, hafna. Mana Anna, lil Manuel Cassar, o c'è, che è allim, o Anna, capta di scuola, tal drama, o sfin, lil Aaron Fenech. O anda che frajna, interpretazioni, o adattazioni, ta poesia, ta dun karm, u xe, kif il-ranġaj taftit inti u koll għall-interpretazzjoni. Dinkin kien arranġament ta poesia ta dun karm, li konti ma ta kontad ninallem. Aj, si, all right. U kien fil-verita hija kollax ta poesiji din hija l-evoluzzjoni. L-evoluzzjoni. U fil-fatt il-poesia ta dun karm huma drammatiċi ħafna minnhom, tista' ta' dak. U dina adazzjoni li kienet saret għal xi okkażjoni partikolari? Kienet end of term ta' studenti dak iż-żmien. So. Niftakar taħfir lu Mario Azzopardi mlej kien kapta l-iskola hu dak iż-żmien biex inambat wara. So. U kien qalli isma' ġej jum dun karm biex nagħmlu xi ħaġa, ta' nagħmlu xi ħaġa. Ekko. U meta qalli tleġġimat oħra. Hekk kienet. Ekku, ħafna darbi hekk joħġu naħja biex inta xogħol ukoll meta Manuel ma ngħidli ma narak ħafna ġiri ma nqogħdux ngħidu. Kol nin nafdu ma nintaw. Forsi titruxulna lill-istudenti wkoll forsi biex ta' min nagħmlu biex xogħol tajba. Dawn huma 15 year old 16 għaxana llum niskellmu daqsxejn fuq l-iskola tad-drama u sfin u dawn huma ta' 15-il sena u 16-il sena. Sawa. Forsi tintroduċu daqsxejn intom. Għajdu nafs isimkom. Jindirin Labada Muscat. Okej. Gabriel Borch. Jien Kristjana Ċini. U jien Kaxer De Carlo. Tajjeb, pensa. Studenti ħabrika daw. Studenti. Ivi, għandhom jumej fil-ġimgħa daw nid-drama skuli ġiri ġumana għandhom. Żewġ sezzjonijiet qegħdin miegħi. U tajjeb issa nistgħu ngħidu anke fuq dawn il-courses. Xi ġiri fihom eżatt. Naf li għandna video wkoll. Ħalli nagħu video wkoll u nkompli nitlu fis-suġġett appunt biex niddiskutuh. We'll be right back.
And more. Mikta. Introduċajna xie korsi ġodda dis-sena u koll, ġviljem, Theater Dance Fusion, għanna adult ballet for adult beginners, ġifiri għek t-tħajjar. Għal-ballet. Min dejjem kont maqtu għal-ballet jien propja, kienu jilom jajdu li ma. Matwarajk nitħajjar. Isni mbata t-tistak forsi gbirtu is. Iba, era nibdew, naf li diġa rajna fil-video, ma il-ofol tal-korsijiet, forsi l-iktar, forsi importanti, l-iktar tradizjonali li għanna. Ma nħobx nejt iktar importanti, għal sens. Ara, l-għonet, eja nibdew minn ta' drama, x'dan huwa grupp ta' drama, end of the day, u nasib ħajkun hemm okkasjoni oħra fejn. Il-korsi ta' drama tagħna huma kollha akkreditati minn level MQF level 1 sa 5 sa diploma ġifieri. L-istudenti jidħlu ta' 5 snin, hemm jistgħu jieqfgħu sejrin sa adulti, ġifieri u joħorġu minn hemm bid-diploma. Ġifieri b'diploma rikonoxxuta mill-università. Sewa, sewa. Hemm dawn huma fil-fatt studenti tal-level 3 tal-low level. Okej. Il-korsi tagħna huma kollha b'xejn taħt is-16-il sena. Il-fuq minn 16-il sena jħallsu xi 40 euro għal sena. U l-pensjonati b'xejn ukoll. Ġifieri. Rġajt immirajt lejja. Le, le, ma ħallek minn le. Ittir waħda fajt, waħda tal-bale, u issa tfajt, idi ma importanti. Xatina lajta wkoll. Le, le, mżajt, ma importanti. Skużani, interrompejt, ragazzi. Le, u mbagħad ovvjament xorta anki fis-sfin, per eżempju, xorta jagħmlu l-eżamijiet s'issa għadna nagħmlu l-eżamijiet ta' barra. U qegħdin naħdmu xorta biex ikollna anki l-eżamijiet tagħna jkunu akkreditati anki tagħna. Manuel, inti kemm ilek involut? Inni naħseb daw l-aħar tisa snin is-sandina l-iskola ġifieri. U dinha tajjeb ngħid li jiena kont student meta bdiet id-drama skull fil-1977, ġifieri meta kienet għadha taħt l-Ingliżi fi żmien Randy Lukoks. U hemm kelli l-ħolma li jiena nallem f'din l-iskola. Inbidlet, ġifieri anka storja twila kif inbidlet id-drama skull, ġifieri anke Ellen li walkap illi kien student hemmhekk ukoll. Mek għana l-studenti jiġu minn ta' 6 snin. Għafna drabi ġenituri jistaqsuna jidunna isma. Nibbatu għom, xħaj gwadanjaw l-studenti. U jina dajem najt, anka minn meta jkun użar, il-konfidenza li jistaw joħolqu fil-korsi stana. U li jibqaw tilajn, għafna drabi kif dajem najt jien, il-lum kull korsi li inti qed tagħmel anka matul il-ġurnata li jkollok, tittamel xi presentation. Għafna drabi minn ikollhom self-esteem, ikunu jistħu llum dal-imberek ta' mobile u l-computer ġabhom iżjed. Iktar dejjem weħidhom. Allura meta inti titesprimi ruħek u li inti tittider, it-teatru ma jimpurtax, hekk ma tirrextax fuq il-palk, jew jgħidu na nibdew niddru fuq it-television, forsi din jista' jiet oħrajn li huma ammirati għat-television, imma dak li huwa medium, dak li jaraw television qed jaraw lilna u l-palk. Nispjegawlhom li huma żewġ affarijiet differenti. Hawnhekk ma sejtha punt interessanti. Ħanifuqdaq xi waqfat reklami kif niġulu nkomplu b'din id-diskussjoni għax naħseb l-importanza ta' dawn il-klassis mhux biss għall-arti part per se, imma kull min jħossem għandu opportunitajiet kbar li jikber bħala persuna. Waqfa qasir inkunu magħkom dalwaqt. Ma nana l-fenek Manuel Kassar kwa nitkellmu dwar l-importanza tal-istudju tal-art in ġenerali u l-korsijiet li toffru, mhux biss ma għal min irid jidħol f'dik l-arti partikolari ma kap bħala żvilupp personali. Ekku, mela ħa nibda billi nagħmel premessa fuq li għafna l-ewwel. Jiena dejjem nisħaq li aħna skola u mhux kumpanija tal-produzzjoni. Allura anki meta jistaqsuni, jiġifieri ħa nieħdu sem fuq it-television, aħna skola, aħna ħana l-mugu, għantukom l-odda biex il-qoddim tkunu tistgħu tieħdu sehem b'mod tajjeb fuq it-televiżjoni u anki t-teatru. Ovvjament hemm distinzjoni kbira bej l-interess tat-teatru għall-parku, però noflu dak il-kors ukoll, għat-televiżjoni għandna wkoll kors. Ġifieri dik premessa out of the way. Però wkoll iva, ma tfissirx illi għax tidħol fl-iskola ta' drama kulħadd se jsir attur. Però ħajħallilek żgur marka f'ħajtek fej ħad tiżviluppa, fej ħad tkun iktar komdu titkellem ma' n-nies kif qal Manuel illum anki ħafna assignments tal-università jsiru presentations. Jiġifieri dawn huma kollha għodda li tista' tużhom iktar qudiem illum teżisti drama terapija, anki dance therapy teżisti, jiġifieri llum qed nużaw dawn l-għodda anki bħala terapija ħsebu wara. Manuel, inti kif jgħat il-matu għat l-ek zogortok fil-ġonna u l-għabdan. Għaxet jibjaċċar, għaxet. Kif xparti kella
il-parti tal-arti fil-ħajja tiegħek inti. Kif għenitek? Kif? Jiena dejjem jien bdejt kont daqsxej fortunat minn meta kont żgħir, taf kif bdejt meta f'dak iż-żmien li fil-parroċċi kienu jtuk iċ-ċans, jiena ta' 8 snin dħalt it-Teatru Manwel jiġifieri kien ġiet kumpanija Taljana u għamlet l-opra t-Tosca ridu 10 rabbatini u jien kont daqsxej żatat kont li żgħar. U da Taljani niftakar jgħidu lill-omm ħa neħdoh magħna mela ma tieħdux rejt aħjar ħaduni tat-Taljani. Iba żomma whatever. Ġara ġara. Jiġifieri minn hemmhekk beda, u mbagħad kont immur il-Manwel daqsxejn forsi bil-moħbi kien itellan il-Watchman kont għadni żgħir nara xi plejta Francis Zebejjer, niftakarni nara karnival, ma kont nifhem xejn, ma kont immaġinani li jien inkun fuq dan il-palk. Għadda żmien kelli l-opportunitajiet ukoll mal-kumpanija Malet, jiġifieri taf kif allura illi dejjem u wkoll illi ngħallem it-teatru illi kienet opportunità. Kif għajnitni? Għafna drabi li jina jgħidu li ma jaqtax il-sini l-ewwel ħaġa. Ma noqgħodx niddejjaq kelma ngħidha jiġifieri taf kif. Illi ma noqgħodx niddejjaq. Jiena nemmen waħda. Once li inti tkun ippreparat kif dejjem nitil l-istudenti. Aħna meta ġew jagħmlu dik il-preżentazzjoni llu, ġimgħa ilu konna nafu b'din l-intervista, l-istudenti jkunu mħabtin ukoll qed trom kulmu ħanagħmlu żewġ minuti, ma prparajna liha. Anke qabel ma ġejna hawnhekk ftit bogħod qegħdin mill-iskola aħna. Jiġifieri tromu se konna ħin irridu nirriħ. Inti l-importanti li once li inti tippratika u tagħmel il-provi u tirriħersja, allura anke fil-ħajja tiegħi, once li nkun ippreparat, m'għandix għalfejn li niddejja. Jiena ngħidilhom ma tridx tkun preżuntuż imbagħad, taf kif? Naturalment. Imma ħaġa li ma ddejjaqni biex nagħmel preżentazzjoni jew inqala xi ħaġa u rrid nitkellem, ma nsibx problema. U dak it-teatru huwa jgħinek u ħafna drabi llum hekk qed insibu, anke wara sentejn li ġara mill-istudenti bil-COVID, forsi jingħalqu daqsxejn u ġenituri qed jgħidu ma kif se jirnexxieli li u aħna l-iskola tagħna li ngħinuhom lill-istudenti, ma jimpurtax anke ma jsirux atturi, undi tinduna meta jkollok xi ħadd li diġà jien ħafna drabi jibdu jdaħquni huma ngħidu x'inhuma diġà xjuħ ikolli ta' 7 snin jibdu jagħmlu affarijiet li laqas ima nimmaġina. Imma taf kif tkun fihom. Imma jekk xejt kullilhom qiegħda tgħinhom illi fil-ħajja tagħhom illum kif toħroġ hemm barra kulħadd jaf x'hemm biex. Ekku, u hawnhekk qed nitkellmu fuq ġifieri disċipline differenti. U llum qed naraw anke jekk nieħdu attur, pereżempju, kemm importanti li attur mhux biss ikun jaf ikun jagħmilha ta' attur. Imma jkun jaf kanta jekk jista' jkun, jkun jaf jisfel ukoll aħjar, ġifieri l-partijiet li jieħdu mbagħad ikollhom iktar prestiġu, ikollhom iktar ekku, ġifieri taħriġ pjuttost wiesa'. Eħe, ovvjament mbagħad trid tispeċjalizza wkoll għax ma tistax tistax tagħmel kollox. Jien pereżempju jekk nipprova nisfen. Meta ż-żifna jiena naturali toħroġ, ġifieri anke nimxi biż-żifna ħallini. Le ma ġifieri li rrid ngħid huwa. Eħe, però tajjeb li kollhom ċans jesploraw, pereżempju Theatre Fusion, Theatre Dance Fusion li huwa suġġett ġdid, huwa proprja li wieħed li kombina id-drama ma' sfin. Moderin fil-fatt hija waħda mill-istudenti. U ġdid rajna li hemm lokalih u fil-fatt qed isiru lezzjonijiet interessanti ħafna. Interessanti wkoll li jiena dejjem ngħid li meta tidħol, ċoja meta toħroġ mill-iskola ma sirx attur. U din kienu jgħidulna meta kont l-imtada jien. Kienu jgħidulna minn hawnhekk ma sirux atturi, minn hawnhekk intukhom l-għodda. Biex tibdaw issiru atturi. Sabiħu li mbagħad meta tmur tara xi play u tibda tarhom. Tibda tara ex-studenti li kienu hemm u li trawmu hemm u qegħdin jimirħu u saru attur. U mal-produzzjonijiet stess li huma tiggalfanizzaw dak kollu li kienu talmu. Uħud minnhom jibdew jipproduċu u ma jidderġu u ma tieħu gost. Hemmhekk naħseb huwa l-ikbar sodisfazzjoni tal-għallim fejn tarhom u tgħid dak kien student tal-iskola tagħna. Forsi saqsu mistoqsijek malajr. X'inhi għandhom il-mikrofonu ekku. X'tixtieq tagħmel qed ikber hekk hix marbuta anke mal-iskola jew le? X'inhi? Le jien kieku l-għan nixtieq nikber m'għandux taqsam mad-drama. Sewwa. Ku nixtieq nser tabib imma. Tabib. Kieku ma nidejqax nagħmel hekk xi produzzjonijiet on the side. Sawa. U tajjeb ngħidu minnu l-papa tiegħu ta' da huwa fej biexer de Carlo attur, jiġifieri għalle ħares li dan it-tifel ma joħroġ. Minn kull jum, jiġifieri mbagħad ma nistax sa' konklużjoni. Ma jinkwieta da xejn. Imma ħanneħis it-tabib l-ewwel, ma mbagħad iżis it-tabib. Imma anke di li anke wieħed diġà mhux qed jillimita ruħu, ma tgħid jiena nixtieq nagħmel hekk, però nagħmel hekk ukoll. U din ħaseb hija importanti ħafna bl-opportunità li qed isibu permezz tal-iskola u nafx forsi tgħidinix. Okay.
Kristjana. Imbeħni taħsib ninsir avukat. Okkol. Ma. Titterrex ta' flawla minti. Prafara għal-qorti. Kem titkonvinċi u tajja t-twerza. Ma kiku jkolli opportunitajiet inkompli nirrex ta' wkoll. On the side. U hemm xi tip ta' rextar li hekk li jinteressak iktar anke biex tara, anke biex issegwi, mhux biss bħala kieku attriċi, hekk tħobb tara plays, tħobb tara films iktar, ma nafx hemmx xi ġeneru partikolari. Kollox joġobli minn kollox nara onestament. U hekk għandu jkun, għax għandek żgħira m'għażhom l-orizzonti miftuħin iktar aħjar. Is-Sinjur għax jiena nismijiet issanu Gabriel sewwa. Inti la tikber? L-anikber għet naħseb biex immur ximkien lejn designing. Alright. Ma kif għalu it-nej l-oħra naħseb ikolli xi side job. Ekko. Fid-drama. Nħu gost ukoll. Imma anke ġifieri id-drama fid-designing. Ġifieri u x'inhu għax inti għandek aspett teatrali anke f'kamra jekk trid u f'dar tista' toħloq dak il-fil u li inti tkun diġà missejt miegħu naħseb tista' tgħinek ħafna wkoll. Tajja pues, mbagħad għandna lil Darin. Mela, jiena kif ikun inkompli fil-liġi, imma ma nistax nimmaġinani mbagħad wara ma nirrestax. So. Ġifieri fajti bil-forsi rid nagħmel xi. U tajjeb ngħidu li Darin dak hemm l-estit il-ħames snin tal-Malta Visual Performing Arts tal-Ħamrun. Jiġifieri skola kulleġ li fetaħ ħames snin ilu li kellha l-opportunità li tibda t-teatru u xorta waħda baqgħet tiġi filgħaxija magħna l-iskola tad-drama. Turi li verament tieħu pjaċir. U meta tajt ma ngħaddix mingħajr, għaliex x'inhi xi tħoss, xi tik, soddisfazzjoni tik. X'int lesti xi production, is-soddisfazzjon li inti tħoss. Vera sabi, anka xir nkun fuq palk, nifa ngħid il-lajs kemm nixtieq spiċċat, nerġa' nixtieq nagħmilha mill-bidu. Ma nimmaġinanix mingħajru. Ekku, dina interessanti huwa hekk fejn ukoll kif qed ngħidu. Anke meta tkun student tmiss ma' ċertu produzzjonijiet teatrali li huma inti semmejt karnival pereżempju, ġifieri kontant iżgħir. Imma kemm importanti l-exposure li inti tkun missejt ma' dawk li huma tal-im tal-ħajja u koll, u mhix biss. Nixtieq nagħmel punt importanti, kollha semmu li jixtiequ jeqgħu fid-drama minkejja professjonijiet oħra. Però llum ngħid llum huwa possibbli li tgħix li tagħmel full-time job id-drama. Ta' jiġifieri fiż-żminna kienet iktar diffiċli. Illum hawn iktar opportunitajiet għax jistaqsuni ġenituri, imma bid-drama ħa tgħix eħe. Jien bid-drama qed ngħix jiġifieri fis-sens tad-drama nimexxi. Illum il-ġurnata hemm. Illum hemm iktar opportunitajiet u m'għandhom iktar mill-kellna aħna. Illum bl-Ewropa wkoll xogħlijiet barra issib, l-industrija tal-films Malta qed tikber. Il-palk forsi aħna n-audjenzi iżgħar, però hemm modi kif taħdem bid-drama tista' tagħlem fl-iskejjel. Tista' u xorta tirrexta bħalma nagħmlu aħna the end of the day, tista' tikteb, tista' tippreżenta. Jiġifieri eħe, jien xorta nemmen lilhom hawnlok illi taħdem fid-drama. Min biex m'hekk x'ha jixtieq japplika pereżempju hemm bżonn li jkollu xi esperjenza partikolari. Ħaġa li rid jana dejjem inħeġġuhom illi jmorru auditions importanti, anke meta jkollhom 16 dejjem ngħidu dejjem mal-ġenituri. Imorru auditions u jaraw da xej fiex jistaw li anke jekk ma jgħaddux mill-audition. Imma l-direttur ġar Roma xejdu ħana kif se jkun l-exposure minn ħajkun jaf jien x'naf noffri. Ma direttur min ikun direttriċi tibqa' taf li inti lilek ratek, allura tista' jkun l-ċans. Audition mhix faċli. Ekk. Allura inti wkoll tiġba li tippreparara ruhek tippreżenta ruhek bord li kollok minn qiegħed jarak. Ekku. Eħe, min jista' japplika kulħadd, forsi il-ħed jista' l-applikazzjoni. Għad segwet, interessanti, forse għajja. L-għalet u xeta. Ġifiri, l-għalet minn fejn jibdow, minn ħames snin. Il-fuq. Ġifiri, palissa l-ikbar studenta tagħna ta' Sfin għandha 74 sena. Fil-fatt rajt, xaħat ma' xivel. U konsensasi, ġifiri, studenta. Memx limitu. Però jibdow minn ħames snin, għax nemmnu illi jenas minn ħames snin. Sew, mux. Umbat, ovvjament, fl-ewwel snin, it's pure fun,
ma nagħmlux eżamijiet. Mbagħad ftit-ftit jistgħu jagħmlu ftit l-eżamijiet. Jistgħu jaf li normalment l-applications jiftħu fis-sajf bejn nofs Lulju sa nofs Awwissu u nerġgħu niftħuhom fl-aħħar ta' Settembru. Ġieli f'Jannar jekk naraw li hemm xi postijiet f'ċerta courses nerġgħu niftħu, ikunu online. Kif għad huma b'xejja nies taħt is-16-il sena u fuq minn 60. U fil-bekta bej 16 u 60 l-adulti ġifieri hija fi nominil fi ta' xi 40 euro għas-sena sija. Inkluż diċipline bħal bale li nafu kemm tħallsu flus biex tagħmel azzjonijiet. Meta kont meta kont ġifieri il-bolxoj kienu ħatfuni ma. Sejn detta na waħda mill-għallima tal-ballet tagħna li kienet assistant head il-Bolxoj. Biss taf tal-Bjalorussi. Jiġifieri biex tara l-livell jkun hemm. U insomma l-ballet fin min irtitellak għal-livell għax naħseb ballet jo tajjeb ħafna jew mbagħad isek insomma naħseb bħal kwalunkwe arti wara. Aħna wkoll inwiedu wkoll għax aħna minħabba li aħna skola li tagħmel parti minn kulleġġ tal-gvern tal-iskejjel tal-gvern il-kulleġġ Mikel Anton Vassalli. L-għalima tagħna huma kollha kwalifikati. Sawa. Jiġifieri dik ukoll hija xi ħaġa li ma tħallx għandna qed jagħmek dilettant imma qed jagħmek nieqem ta' esperjenza u kwalifikat. U hawnhekk għandi dan il-ktieb li huwa College of the for the Arts minn Mikel Anton Vassalli College. Dak jiġbor fih l-erba' skejjel u daqsxejn istorja fuq. Ġifieri l-iskola tagħna tad-drama u sfin, l-iskola tal-arti, tal-belt, l-iskola tal-mużika u l-iskola tal-Visual and Performing Arts tal-. U tajib nagħdu l-prinċipal huwa Viktor Galja. Għandu dawn kollu bħala kull. Biex iżgħu, mhux hekk. Għandu biċċa xogħol kbira biżejjed. Fejn wieħed isib dettalji forsi il-website jiġifieri biex wieħed jieħu interess u jagħmelkom kuraġġ anke tfalli forsi ma jidhrux li huma ħajkollu atturi jew le jekk ines huwa anke għall-lezzjonijiet imbagħad wieħed jara wara. Diġà tgħinu tkun qed tgħinu ħafna. Importanti ma nisforzawhomx. Ma nisforzawhomx eżatt, imma nippruvaw. Għajru għom ukoll. Grazie ħafna tal-kontu għana, grazie ħafna. Intu għad kontu fuq television qabel? Ija. Konsajderkom l-assuru famużi f'takru l-ġejtu għaw. Xorta, minn tal-ewwel. All right? Tajjeb, ħafna waqfa għazina nkunu ma' kważat għana.